U ekku kif il-fatt għadda l-ftuħ, allura aħna dejjem fakrukom b'mod dirett inkunu qegħdin magħkom fil-fatt jekk hawn xi ħadd li jixtieq jitkellem ma' Dr. Godfrey, allura anke niftħu l-linjal magħkom illum is-suġġett huwa ftit speċifiku ħanajtek. Speċifiku għax. Ma nafx ħafna dwaru jiena, mela ħankun onesta miegħek. Kull darba li tmur it-tabib awtomatikament jaqbad l-istetoskop sewwa u jismalek qalbek. Dejjem dik tiġri sewwa. Issa in-nies pereżempju jgħidu dan l-istetoskop x'inhu? Kull ma huwa żewġ ħadidiet bil-molla, bil-toqba fin-nofs, vojt minn ġewwa. Dak ir-raber ikun vojt minn ġewwa wkoll, sewwa. U mbagħad il-parti t'isfel qiegħda mwaħħla ma' biċċa metall li naħa tkun żgħira u naħa tkun kbira. Dikha mhux għat-tfal u għall-kbar. Le. Waħda minnhom qiegħda immirata għal high-pitched sounds, il-kbira. U l-oħra għal low-pitched sounds. Li joħorġu mill-qalb. Li meta tissemma l-qalb speċi jiġru daw l-affarijiet, sewa tisma' l-ħoss tal-qalb. U l-ħoss tal-qalb suppost ikun lub, dub. Dawk iż-żewġ sejjes. Dak l-ewwel ħoss huwa meta jgħalqu l-valves t'isfel. U t-tieni ħoss meta jgħalqu l-valves ta' fuq. Kif kun il-ħoss? Lub, dub. Lub, dub, lub, dub, lub, dub. Lub, dub. U din bil-high pitch jew low pitch? Le, jiena normalment nuża kbira l-ewwel. Sewwa. Issa mbagħad kultant iġibulek tfal. Sewwa, anki għal l-ebda raġuni ta' xejn, sewwa, għal xerieħ pereżempju jew hekk. U dak il-lub-dub ma tisimgħux kif suppost tisimgħu, tisma' lub bub. Tgħid qalbek tagħmel tik. Għax tgħid pereżempju l-parents jafu bija dil-biċċa xogħol. Għax aħna nafu li l-qalb maqsuma f'erba' postijiet sewwa, 4 dipartimenti. Għandek l-ewwel parti ta' hawnhekk ta' fuq li tirċievi d-demm mill-ġisem kollu. Jinżel fil-parti t'isfel u jittitfgħu fil-pulmun. Meta titfgħu fil-pulmun jerġa' jiġi lura l-qalb, in-naħa tal-left, jinżel il-parti t'isfel u mbagħad imur għal ċirkolazzjoni tad-demm kollu. Fil-fatt id-demm li jidħol ġol qalb ikun daqsxejn skur u d-demm li imur fil-ċirkolazzjoni kun roża, sabiħ aħmar. Fil-fatt anke meta xi ħadd imur jieħu d-demm pereżempju, sewwa, il-tabib joħodlu d-demm il-vina u jittejdlu normalment ħafna drabi kienu jgħidu li kemm mhu skur da id-demm, u mbagħad meta taqta' subajk joħroġ dak id-demm sabiħ aħmar. Għaliex għax wieħed ikun b'ħafna oksiġen li inti tkun tieħu n-nifs, sewwa għax ikun ġej wara li jkun daħal fil-pulmun. U liħor ikun ġej bil-vina li jkun sejjer għadu sejjer biex jiġi jieħu dan nutriment l-ossiġnu li mingħajru ma nistgħux ngħixu. Interessanti. Għaliex ma jittieħedx id-demm minn x'imkien fejn diġà għadda? Għax il-parti tal-vina qiegħda r-rasa u l-parti tal-arterji qiegħda r-rasa. Ġi m'hemmx possibilità ta' dan. Issa ħanejdlek ħaġa żgħira. Mill-babies meta jkunu għadhom ma twildux, sewwa, ma jkunx hemm ma jieħdux nifs. Allura ikun hemm ċertu komunikazzjonijiet fil-qalb illi biha dil-biċċa xogħol id-demm li ġej jitħallat mad-demm li sejjer. Allura ikun jista' jiġi jieħu l-ossiġnu xorta mingħand l-om. It-tarbija tu l-ossiġnu mingħand l-om. U mbagħad jitħallat kollox fil-qalb, u mbagħad imur fil-ċirkolazzjoni tad-demm tal-tarbija u fil-ċirkolazzjoni tad-demm speċi it-tajjeb imur mal-ħażin. Dejjem bħalli dejjem ngħid inkredibbli l-ġisem tal-bniedem x'tip ta' kompjuter għandu kif kollox inkredibbli jaħdem kif suppost waħda taqgħod mal-oħra u tmur hemmhekk. L-isbaħ waħda hi li kif jitwieled il-baby jieħu l-ewwel nifs. Kif jieħu l-ewwel nifs il-pulmun se jintela bl-arja. Tajjeb. Issa meta jintela bl-arja dik il-kwalità ta' ċirkolazzjoni tad-demm tal-qalb tinbidel kompletament. Għax imbagħad tiġi bħal tal-kbar. Awtomatika taqleb mal-ewwel. Ikun hemm xi postijiet li jgħalqu u f'daqqa waħda tibda ssir li d-demm jibda ġej mill-ġisem kollu għala u fuq, mbagħad jinżel l-isfel, mbagħad imur fil-pulmun, jieħu l-ossiġnu għax il-baby qed jieħu n-nifs u qed jikbi u hekk, u mbagħad jibda joħroġ demm aħmar. Fil-fatt il-babies meta jikbu l-ewwel bikja awtomatikament tara dak iċ-ċertu kulur sabiħ ħamrani ġej
ġisem kollu. Fatti ġelhom jibku xek ma jibku. Iva ġelhom jibku biex speċi biex jiftħu l-pulmun. Biex tibda tisma' tkun tafal xi ġdieħla. Miskinet. Mela, il-fatt li dik il-lubdub li għattilna mhux dejjem jismaħħa t-tabib. Le, l-lubdub jismaħħa dejjem. Dejjem, maġi li jismaħħa lupidubidub. Lupidubidub, kull jista' jkun hemm għax hemm triple heart sounds ukoll. Ukoll. Imma mbagħad meta tisma' dik il-ħaġa hekk bejn ħoss u ieħor, jew qabel ħoss. Jista' jkun hemm xi waħda minn dawn il-compartments li qabel kien hemm meta tkun għadek ma twilidx, ikun għadu ma laqx tajjeb. Ġifieri din qed nassoċjaw ma' trabi jew ma' tfal żgħar. Ma' trabi jew ma' tfal żgħar għax ħafna drabi hemm kwalitajiet ta' ħsejjes illi meta tmur għand it-tabib jgħidlek dat tifel pereżempju jew tifla għandha ħoss ġo qalba li mhux qed joġobni allura nixtieq nirreferik għand kardjoloġista. Tajjeb. Issa, mhux kulħadd, mhux kull tfal ġifieri, mhux it-tfal kollha għax daw il-ħsejjes li huma ekstra, daw li jgħidulhom murmurs, mhux neċessarjament ifissru illi ikun hemm mart. Mhux dejjem allarmanti. Le, il-ħsieb huwa allarmanti. Il-ħsieb huwa allarmanti, imma mbagħad meta tasal għal konklużjoni li tagħmel l-investigazzjonijiet li jkun hemm bżonn, sewwa jista' jkunu li ma jkunu xejn. Jiġifieri hemm murmurs li huma għax id-demm għaddej bħal meta tara tal-ilma jiċċekkjaw bil-lejl bl-istetoskop. Dak jisimgħu l-ilma għaddej u jekk inti tagħmel widnejk ma' qalb xi ħadd tisma' d-demm għaddej. Issa jekk kombinazzjoni jkun hemm xi turbulence, jiġifieri l-qalb bħal meta jkun hemm xmara pereżempju. Xmara. Jekk inti ġif nifhmu ħiesa, ma nafx tara tifel ta' sena u nofs u tirrealizza b'din il-ħoss differenti. Kif ma jkunx ir-riżulta meta twilet it-tarbija u qabel ġi jitlaq mill-isptar biex niftehmu? Mhux neċessarjament. Ħafna drabi jindunaw bih. Ħanejdlek għaliex ukoll għax hemm ċans li ħafna minn daw ħsejjes imorru waħedhom eventually. Fil-fatt mhux kull min ikollu ħoss ġo qalbu ikollu bżonn operazzjoni. L-operazzjoni hija ħaġa a very last resort. Għas sempliċi raġuni li jekk inti tara pereżempju tifel li jkollu kulur normali, il-babies jindunaw ukoll anke fil-bidu li ikunu pereżempju qed jixorbu, it-tabib kull darba li tuħu l-baby għandu se jiżnu. Jekk inti tara, eżattament, jekk inti tara li dal-baby pereżempju minn darba l-oħra qed jiżdied fil-pis, qed jixrob normali, qed jipporga normali, il-kulur tiegħu huwa roża. Jiġifieri dan il-ħoss li hemm forsi ġol qalb għadu mhux qed jeffettwa ħażin. U jista' jibqa' għal dejjem dak il-ħoss ħafna drabi jkun flow murmur. Flow murmur ikun jew innocent murmur, jiġifieri ħoss li huwa mhux suppost qiegħed hemm. Imma fil-fatt ma jkunx ta' ebda sinifikat fiżiku. Għax it-tfal jibqgħu jikbru, jagħmlu l-isports, jagħmlu kollox. U jekk il-ġenituri ma jindunawx għaliex forsi għal xi raġuni oħra ma jkunux qed iżuru t-tabib u ma jindunawx li t-tarbija it-tifel għandu dan il-murmur. Kif jista' juri jimmanifesta lilu nnifsu jekk inti ma tindunax għax it-tabib qallek hekk? Jew il-baby pereżempju jekk ikun għadu baby ikun hemm l-innuqqas ta' improvement, jiġifieri f'dawk l-affarijiet li huma weight ma jibqax jiggejnja l-weight kif suppost. Ma jiffidjax tajjeb. Jista' jkollu dik id-daqsxejn bluish kulur. Dak il-kulur daqsxejn il-babies normalment ikollhom dak il-healthy pink color. Sewwa sekk inti dak il-healthy pink color tara xi daqsxejn bluish, jiġifieri ikun hemm xi ftit demm min-naħa tar-right tal-qalb. Qed titħallat man-naħa tal-left tal-qalb, allura il-blu ikun qed jersaq ftit aktar lejn naħa l-oħra. Għal dik ir-raġuni ġifieri. Tibda tara li ma jkollhomx kullu normali. Sewwa. U din tista' tiġri wkoll fil-kbar jew once li inti lħaq ċertu età, allura moħħok mistrieħ li mista tiġri dil-biċċa xogħol il-murmur. Tista' tiġri wkoll, ħanejdlek għaliex meta tikber mbagħad il-valves jibdew jikbru wkoll. U kultant jibdew jew jidjiequ sewwa jew pereżempju jibdu valve suppost li itella d-dem u suppost ma jkollokx backflow, ma jirġax jinżel lura. Issa jekk il-valve ma jalaqx tajjeb, inti meta tissemma l-qalb, tisimgħu dak il-ħoss li minflok il-lubdub, tisma' lubduf.
U daħt naraw l-stetoskop bil-żewġ pari li tiffittja dawk il-boċċi żgħar tal-widnej ikunu interchangeable, ġifieri tista' tbiddilhom li jiffittjaw lek ġew widnejk b'tali mod u maniera li ma tismax ħsejjes oħra. Sewa l-parti t'isfel kif għadna kienet bil-żewġ biċċiet. Dawna normalment huma l-postijiet fejn jissemma it-tabib il-qalb. 1, 2, 3, 4 dawk l-areas. Issa jekk inti tisma' xoħos li mhux normali, tibda tersaq bil-bot il-mod. Sakemm issib l-area eżatta minn fejn jinstema l-aktar dal-ħoss. Allora tkun tista' tillokalizzaħ u tgħid tara pereżempju dal-ħoss qed jinstema dana qed naraw il-qalb ix-xogħol tagħha li d-demm il-ħażin jinżel fil-parti t'isfel. Sewwa jidħol ġol pulmun, in-naħa ta' fuq, jiġi ossiġinat, jiġi b'ħafna ossiġnu miegħu u joħroġ sabiħ aħmar. Ġifieri aħna qed nirreferu għad-demm li ma jkunx fih oxygen bħala demm blu u demm li fih ħafna oxygen bħala demm aħmar. Aħmar ċarek sabiħ. Aħmar jajjat. Bħal meta taqta' subajk ikun hemm dak id-demm sabiħ. Din il-picture torina eżatt kif jiġru dawn l-affarijiet. Il-1 hija minn fejn ġej id-demm mill-ġisem kollu. Se jinżel fit-2 li hija l-parti t'isfel tal-qalb. Se jitla fit-3 biex imur għall-pulmun. Se jerġa' lura mill-4 għal ġol qalb in-naħa t'isfel, u mbagħad jinżel fil-5, il-muscle tal-5 u ikbar min-naħa tal-muscle tal-left tat-2 għas sempliċi raġuni li rrid ikollu saħħa biex jibbotta d-demm mal-ġisem kollu. Għalhekk qegħdin muscle kbir u muscle żgħir. Issa, dan qed li għadlek qabel li xiġri fil-qalb tal-babies meta ikun għadhom ma twildux, għax il-pulmun ma jkunx għadu nfetaħ. Hemm ċertu postijiet li jgħaddi id-demm minn parti tal-qalb tan-naħa tar-right għal parti tal-left u minn naħa tal-left għal parti tal-right. Ġifinti qed tara li naħa dik il-blu qed tieħu ftit ħamrani wkoll. Allora ċ-ċirkolazzjoni tad-demm li tkun ġejja mill-lom tkun għaddejja għal postijiet kollha. Id-demm jitħallat fil-qalb. Il-fatt li qegħdin anke b'dawn diagrams li għandek waħda bil-blu, waħda bil-aħmar isa kif imur anke aktar ċar kif taħdem is-sistema. Eżatt, issa. Wieħed bil-postijiet li huwa miftuħ hemmhekk il-blu u l-aħmar qed naraw atrial septal defect jidhru dak. Jiġifieri toqba bejn il-right atrium u l-left atrium. Sewwa f'din it-toqba li tkun normali meta inti il-baby jkun għadu ma twilidx, hemmhekk jitħallat id-demm mal-aħmar imur mal-blu. Sewwa, issa dik it-toqba jista' jkun li meta l-baby jitwieled ma tkunx għadha għalqet kompletament. U x'ikun irtiġi allura mbagħad? Issa, jekk tkun kbira ħafna li jitħallat ħafna id-demm il-blu mad-demm l-aħmar li hu fejn l-ossiġnu, tkun trid tippeċċjat talaqa. Sewwa u tista' ssir operazzjoni. Imma ħafna drabi għaddi żmien. Dan l-istess ħaġa li konna qed ngħidu id-diagram illi id-demm in-naħa tal-blu qed jitħallat mad-demm in-naħa tal-aħmar fil-babies li għadhom ma twildux. Imma jiġri wkoll hemmhekk qed naraw dit toqba li semmejna bejn in-naħa tar-right u n-naħa tal-left. Kif nirreferu għaliha din bil-Malti meta atrial septal defect. Bil-Malti meta ngħidu. Kollok toqba f'qalbek. Kollok toqba f'qalbek. Mhux jiġifieri toqba f'qalbek minn barra bejn daw l-erba' dipartimenti li għandna ġol qalb. Allora meta jitħallat id-demm li ma jkunx fih oxygen mad-demm li fih l-oxygen, sewwa issa jkun hemm tendenza li it-tifel pereżempju jew jikkomplejnja jekk ikunu tfal daqsxejn farfrin, jew jikkomplejnjaw b'xi urġef fis-sider, sewwa, jew jiffejntjaw ukoll meta jagħmlu ċertu sports. Ġifieri jorik li l-effiċjenza mhux qiegħda hemm. Hawnhekk għandna spazju ieħor imbagħad meta ikun hemm toqba bejn ir-right u l-left ventricle, il-parti t'isfel issa qed naraw. Sewwa, digna normalment hi xi ħaġa li tagħmel peress li l-pressures ġo fiha ikunu qawwijin ħafna, il-ħoss ikun qawwi ħafna.
U xorta fit-tfal qed ngħidu hawnhekk. Xorta fit-tfal u mbagħad tista' tikber biżejjed li jew tkun tant żgħira li tħalliha għax mhux tkunx qed tiffettwak in ġenerali. Jew kellha ikun hemm bżonn operation biex talaqha. Kemm hija komuni din il-kondizzjoni? Il-ħsejjes fit-tfal huma komuni, imma mhux kull tifel li għandu ħoss fil-qalb huwa marid b'qalbu. Definitely not. Sewwa żgur li le. Sewwa ġifieri jista' jkun hemm ħsejjes illi jkunu normali. Però tkun trid xorta waħda tinvestigahom. L-investigations l-ewwel ħaġa tara kif it-tfal qed jikbru. Il-kulur tagħhom, il-pulses, jekk il-puls tal-idej u tas-saqaj jekk jaqblux fit-timing. Għax inti meta l-qalb tagħmel il-pompjatura tagħha imur indaqs fl-idej, daqs kemm imur fis-saqaj. Sewwa tista' tiċċekkjalhom ukoll il-pressjoni, it-tfal jiċċekkjawlhom il-blood pressure ukoll. Tajjeb. U ukoll anke meta tpoġġi jdejk fuq is-sider, tħoss il-qalb taħdem. U jekk ikun hemm xi ħaġa minn dawn l-affarijiet li semmejna, ikun hemm ħsejjes li huma ma jkunux normali. Hawnhekk qed naraw valves. Normali fuq dak il-valv li għatlek pereżempju li jitfa' id-dem mal-ġisem kollu. Naħa minnhom huwa open u naħa minnhom huwa closed. Meta jkun open id-dem jiġi mill-parti tal-left il-fuq u jidħol ġo sistema tal-ġisem kollu mingħajr ebda obstruction, mingħajr ebda xejn ma jiġi fin-nofs. Meta dak il-valv jagħlaq, suppost li xejn ma jmur lura. U x'ikun ġarek naraw din l-istampa jekk tiġri f'adult? X'ikun ġara? Fil-parti tisfel rajna illi it-tondjatura number 1 tkun dieqet. Sewwa? Issa meta tidjieq għax inti tikber bl-età, sewwa u tkun hemm ħafna kolesterol fid-dem pereżempju. Hemmhekk jibdew il-problemi li jkollok dal-ħoss. Dal-ħoss ħafna drabi tisimgħu in-naħa hawnhekk għax dak il-valv qiegħed hawn. Issa, barra mill-li tisema, wow, tista' it-tabib ukoll jissemmalek lon ukoll. Għax il-ħoss tant ikun aħrax, tant ikun ħarx, għax id-dem jitla minn ġol qalb għal ġorasek ukoll. Issa, il-ħoss ukoll jitla minn ġol qalb għal ġorasek ukoll, u hawnhekk tisma' sewwa. Issa, u fl-aħħar mill-aħħar biex tkun deċiża kollox il-kondizzjoni li inti għandek, hemm l-ekokardiogram. L-ekokardiogram huwa qejsu bħal ultrasound li jagħmlu fuq il-qalb u jaraw id-dem għaddej. Jaraw id-dem tiela ġo minn parti tal-qalb għal parti ta' fuq. U jaraw illi ma jiġi xejn lura. U l-ekokardiograms tal-lum saru jagħmluhom bil-kulur ukoll. Saru jagħmluhom bil-kulur, naħa tal-blu, naħa tal-red. Il-blu ikun in-naħa li ġej mill-partijiet kollha tal-ġisem u l-oħra li sejjer fil-partijiet kollha. Jekk inti tara li l-aħmar pereżempju tiela tajjeb u ma jiġi xejn lura, tgħid dak il-valv huwa tajjeb. U meta tissemma dak il-valv jinstema' jingħalaq tajjeb. Meta dak il-valv ma jingħalaqx tajjeb, ikun hemm reflux, ġifieri jinżel lura. Tant qed fihem tajjeb li ħanħodlok xogħol u kun sir tabib. Jiena naħseb dalwaqt il-ħal. Nirraġġaw minn nies kieku. Le, ma naħseb li kienet interessanti għax ħafna drabi il-funzjonijiet tal-ġisem ftit li xejn għodu naħsbu. U naħseb għall-ħares ma toqgħod taħseb kif jaħdem, però meta tisma' ara kos u hekk qed jaħdem, hekk qed jiġri, hekk qed tiċċekkjaw dan. Il-kurżità meta tmur għand it-tabib u jibda jissemma l-ewwel hemm. Meta tara jissemma xi daqsxejn iżjed, qalbek tagħmel tik. Ekku. Tgħid das qed jisma' xi ħaġa li mhux suppost. Iktar u iktar għax nafu għaliex. Grazzi immens, Dr. Godfrey. Napprezza l-kontribut tiegħek u dejjem nibqgħu nitalmu, nibqgħu nsiru nafu, qatt ma nafu biżejjed u dejjem issibilna suġġetti li jolqtu ħafna individwi differenti. Jekk xi ħadd ikun jrid jissuġġerixxi xi ħaġa. Iva, vera. Jekk hawn xi ħadd li jixtieq xi suġġett partikolari. Dan is-suġġett fil-fatt kien suggested minn viewer li jara Malta l-lejla regolari. Forsi l-qudiem nitkellmu waħda ftit dwar tuberkulożi għax minħabba li dan l-aħħar smajniha fuq l-aħbarijiet, forsi dak li jkun jallarma ftit ruħu u nsiru nafu minħabba li aħna jkun iktar ħin hawnhekk biex niddiskutuha, forsi jkun anke aċċessibbli. Nagħmlu programm fuqha stess. Nagħmlu waħda fuqha ħalli dak li jkun għalkemm ovvjament il-Dipartiment tas-Saħħa qal li mhux allarmanti, però
Naħseb li tkun taf huwa dejjem tajjeb jiena, u allura anke nitkellmu dwar kif jittieħed dana kollu. Però dak fi programm ieħor. Insellimlek u nirringrazzjak. Aħna kif nilura ħanajdu viva l-Belt, għax illum il-jum il-Belt Valletta u allura ħan iddiskutu propju il-Belt Valletta. Però wara din il-pawża qasira.